naqra żgħira, ġifieri naħrabha. Ġieli nara nissiġru fil-ħin tax-xemx u nibda ngħid. Kif jirnexxielhom dawn? Fin nexxielhom nafx kemm tajba tas-saħħa. Le, eżatt, ifhimni, jekk m'għandhomx kien ieħor, nifhimhom ma' xemmin li l-importanti li jagħmilha, ma kif qed tgħid inti hemm ċertu side effects, speċjalment ta' dehydration, illi inti iktar ma titlef ilma iktar qed tirriskja. Speċjalment jekk ma tixrobx biżżejjed. Kemm ħajġorru ilma, ammont kemm tista' ġorri ilma. U ma rridx nagħti idea ta' ma ġieli nara paprati għax m'hemmx kelma oħra, illi jkollok min anke jilbes tax-xitwa u joħroġ jiġġogja f'xemx taqli għax nagħlih iktar ma jgħid. Ma dakx jilbis apposta. Mhux biex ma toħodhomx ix-xemx. Jekk jagħmlu għal dik ir-raġuni tajba, però normalment fil-proċess qed titlef ħafna iktar ilma u ma jaraw li hemm weight loss illi fil-verità dak il-weight loss jiġifieri li qed jitilfu l-peace huwa peace ta' ilma. La da ħerġa' żdied. U apparti minn hekk inti again qiegħed fil-periklu jekk titlef ħafna ilma, hemm ħafna side effects ma perikolużi. Jiġifieri għal min qed jismana serħu raskom ma tagħmel l-ebda ġejt illi tara. Asħaq il-kedda li